Il-President tal-Parlament Ewropew l-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola baqgħet ma kkundannax lill-Iżrael għall-attakki fil-medda ta' Gaza sa minn Ottubru tal-2023 u li waslu għall-akbar ġenoċidju fl-istorja ta' dan il-konflitt antik. Sal-lum 20,000 fil-maġġoranza nisa u tfal innoċenti inqatlu waqt li l-bqija jiġu sforzati jabbandunaw djarhom u r-reġjun. Mindu Metsola kienet żaret Iżrael wara l-attakk mill-Ħamas f'Ottubru ta' sentejn ilu. Minn dak iż-żmien ġiet akkużata bħala l-perċimes li kkawżat l-atroċitajiet fl-artijiet Palestinjani fejn ta' kuljum jinħarġu l-katavri minn taħt id-debris tal-bombardamenti Iżraeljani. Waqt li l-ġimgħa filgħodu ġiet iffaċċjata mill-mistoqsijiet tal-ġurnalisti inkluż minn One News qabel l-attività li kellha f'San Ġiljan, Metsola mhux talli baqgħet ma kkundannax lill-Iżrael iżda rrepetit li dan ukollu gideb tagħna. Dan anke jekk ġbidnila l-attenzjoni dwar artiklu ppubblikat dakinhar stess mill-Lovin Malta li ddikjara li mhix kapaċi lanqas tnissel il-kelma Iżrael. Sinjura President, il-medja qalet li saret 17-il xahar ta' ġenoċidu fuq Gaza u inti qatt ma nissint kelma waħda favur Gaza u l-kundanna ta' Iżrael. Gidba. Iżda l-fatti jgħidu mod ieħor kif elenka anke l-ġurnalist Janik Paċ tal-Lovin Malta. Fl-opinjoni tiegħu qal li Metsola llum kienet mistennija li tibdel fehmta bħal prattikament kull mexxej Ewropew dwar dak li qed jitwettaq minn Iżrael. Minflok offrit biss tentattiv tiegħek bħala tħassib dwar is-sitwazzjoni umanitarja. Paċ jikteb li l-iżjed ħaġa notevli f'diskorsa mhux dak li qalet, iżda iżjed dak li b'mod metokolus tevita li tgħid fejn lanqas darba ma semmi l-kelma Iżrael bħala responsabbli ta' kollox. L-aġir tagħha f'Iżrael fl-2023 fejn oppoġġjat lill-armata ta' Benjamin Netanyahu kien ġab ukoll il-kundanna madwar id-dinja kollha. Studenti fl-Università ta' Vienna ipprotestaw kontra żjara tagħha u akkużawha li għandha jdejja mċabsin mid-dem tal-vittmi innoċenti. Minn barra hekk saru diversi protesti fl-Ewropa kollha, inkluż barra l-Parlament Ewropew fi Brussell. Anke f'pajjiżna f'Novembru li għadda Metsola ntlaqet minn grupp ta' studenti fl-Emkas Fraħal ġdid li akkużawha li responsabbli għal ġenoċidju tal-poplu Palestinjan f'Gaza. Dakinhar ukoll kien spiċċa tħarbet lill-istudenti u l-ġurnalisti billi ħarġet mill-garaxx taħt l-art. Iżjed riċenti f'intervista mal-Lovin Malta qalet li ħadd ma jgħidilha li ffaċilitat xi ġenoċidju ħlief il-Partit Laburista. Inkwieta li you might go down in history bħala persuna li kienet willingly jew le a genocide enabler. L-unika persuna li tajtek hija l-Partit Laburista. Le, mhux vera. Issa meta One News il-ġimgħa filgħodu reġa' affaċċja bil-mistoqsija sempliċi jekk hux se tikkundanna lill-Iżrael, l-Europarlamentari Nazzjonalista spiċċat fixklet anke fejn kienet sejra eżatt. Daħħatuni ġo toilet,